Partit Nazzjonalista fil-Gvern ikompli investi fil-ħaddiema, fl-allima, fl-istudenti, fil-persuni, fil-qasam tas-saħħa. Jiffoka fuq l-akbar riżorsa li għandu dan il-pajjiż, il-bniedem. Għaliex jekk irridu l-eċċellenza, irridu ninvestu fl-eċċellenza. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'kollegament telefoniku l-ħadd filgħodu fuq Net Television, fejn insista illi il-pajjiż irid bidla. U l-familji Maltin u Għawċin jixtiequ li jkollhom tmexxija bbażata fuq governanza tajba. Bernard Grech saħaq illi meta Roberta Bela u sħabu joħonqu l-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament meta l-Oppożizzjoni tippreżenta soluzzjonijiet u proposti qudiem l-isfida tal-ħajja u jiġu ignorati meta qabela ikun irid jitkellem waħdu biss anke qudiem skandlu bħas-serqa ta' aktar minn 200 kg kannabis minn taħt idejn l-armata ma jkunx qiegħed joħnoq il-vuċi tal-Partit Nazzjonalista iżda ta' poplu kollu. Għal-daqstant il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li xini r-raġuni li ċittadini mhux jaqblu ma' tmexxija ta' Roberta Bela nhar il-ħadd 9 ta' Marzu għandhom ikunu preżenti waqt il-protesta fil-Belt Valletta. X'inhi r-raġuni nhar il-ħadd it-3 ta' wara nofsinhar ejja quddiem il-Parlament biex nitbagħtu messaġġ ċar. Il-vuċi li l-Gvern irid joħnoq fil-Parlament, il-vuċi inwassluha fil-pjazza. Għaliex int għandek id-dritt illi jkollok mhux biss il-vuċi tiegħek li tasal imma li pajjiżna jitmexxa bl-aħjar mod possibbli. Int li trid il-bidla nhar il-ħadd fit-3 ta' wara nofsinhar ejja magħna issa għandek opportunità u x'ilek tajt tixtieq u hemm bżonn protesta. Issa ejja għal dik il-protesta u sejħa tiegħi għal kulħadd. Mhux għan-nazzjonalisti biss, għal kulħadd. Bernard Grech sostna li l-Gvern qed jitmexxa minn Prim Ministru li mhux ħieles, iżda kompromessu dajjef. Tara kif skont il-kap tal-Partit Nazzjonalista Roberta Bela jaf jażel bejn il-ħażin u tajjeb iżda mhux jieħu deċiżjonijiet taqlin bħal fil-każ tal-Ministru Byron Camilleri li minkejja skandlu wieħed wara l-ieħor qed jibqa' jisħaq illi jafdaħ miegħu. Ikollok Ministru illi jiġi anka kkundannat mill-Ombudsman b'rapport fuq dak li seħ ġewwa l-ħabs. 14 il-persuna tilfu ħajjithom. U l-Prim Ministru jgħid jiena nafdaħ illi jieħu deċiżjoni tajba lil dal-Ministru. Kif jista' jkun? X'irid jiġri iżjed? Milli jintilfu 14 il-ħajja, mhux waħda, tal-qas waħda, u kolli ħafna 14 il-ħajja. U jibqa' jiddefendi lil dak iż-żmien kien Alex Dalli direttur tal-ħabs u llum għadhom jiddefendu u jibqa' jiddefendi l-istess Ministru li jiddefenda dan id-direttur tal-ħabs. Għaliex? Għax mhux ħieles. Bernard Grech spjega li l-Partit Nazzjonalista jinsab iffokat fuq il-ġejjieni tal-familji Maltin u Għawċin sabiex pajjiżna verament ikollu impjiegi ta' kwalità u ekonomija reżiljenti u b'saħħitha. Minflok, il-Gvern ta' Bela iffokat sabiex ineħħi liċ-ċittadin id-dritt illi jitlob ftuħ ta' inkjesta maġisterjali biex jiddefendi lil tal-qalba. Kap tal-Partit Nazzjonalista saq li din id-differenza bejn partit u ieħor. Partit iffokat biex jaħbel il-sħabu u ieħor iffokat biex jara kif se jtejjeb il-ħajja tan-nies. Fatt li kontinwament qed jagħmel Partit Nazzjonalista. Wasanna fit-tielet xahar ta' dis-sena u iffokati biex tippreżentaw is-soluzzjonijiet lill-poplu Malti, soluzzjonijiet fejn jitlu l-għoli tal-ħajja, soluzzjonijiet fejn jidħol l-ambjent, soluzzjonijiet fejn jidħol kif tista' l-ekonomija tagħna tkompli tikber u timxu l-qudiem b'mod nadif, mod b'saħħtu. Soluzzjonijiet anka fejn jidħol l-investiment fl-infrastruttura tagħna. U hemmhekk tara differenza allura. Francesco Catania, Net News.